Fid-dija ta' jum ġdid imlibbes blena, nexxejt lil tlieta mis-sajjieda ħbiebek. U tlajt il-għolja li mill-qedem xedet, l-erf kbir u l-ġmiel li ma jintemx ta' ħsiebek. Ħsieb ħelu li l-xxira ta' qawwietek li rawk issejjaħ mill-imwiet lit-tifla ta' Ġajru martu taqlin bin-niket ma jitfixklux qudiem il-mewt u d-difna. Ma jitfixklux meta jaraw kim dendel fuq sali paħrax li jsir tron ta' ħniena. Waqt li jilmħu l-glorja tiegħek tiddi, jilmħu fik faraġġ ta' kull qalb ħajjiena. Faraġġ qaddis li jimla t-tabor bdija. Bih baxqa wkoll illum qalbna monija. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ġesu illum fil-Vanġelu jisħaq fuq is-sinċerità u l-ġustizzja. U dawn il-valuri jiġu biss mill-pedament li hu Ġesu nnifsu. U għalhekk San Pawl fl-ewwel qari mill-ittra tiegħu, it-tieni ittra tiegħu lit-Tessalonikin jgħidilna li Ġesu huwa dak li jżommna weqfin ħalli ngħixu dawn il-valuri. Dawn il-ħsibijiet jew narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulejja Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u wassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti taqqat lilna l-koll flimkien bil-femiet kollha tagħna u tiġborna rida waħda bejnietna. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonikin. Ħuti, għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-ġemgħa tagħna biex ninaqdu miegħu, nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malajr u tinħażdu bħalli kieku il-miġja ta' jum il-mulej qorbot u la jekk tkunu imnebħin mill-Ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi ittra ta' parsi minn għandna. Tħallux il-min iqarraq bikom b'ebda mod.
Aħna għandna niżżuħar dejjem l-Alla minħabba fikom, ħuti maħbubin mill-mulej. Għaliex Alla għażilkom biex tkunu l-ewwel frott tal-fidwa bil-qdusija tal-Ispirtu Santu u l-fidi fil-verità. Għal dan Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju tagħna biex ikollkom sehem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Mela ħuti, żommu ruħkom wieqfaw sħaħ fit-tradizzjonijiet li intom tallimtu, sew bil-kelma, sew bl-ittra tagħna. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabbna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja iqawwilkom qalbkom u jisaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien mulej inti tarbilni u tarafni. Mulej inti tarbilni u tarafni. Mulej, inti tarbilni u tarafni, inti taf meta noqgħod u meta nqum, inti taraf mill-bogħod ħsibijieti, inti taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa. Flimkien, mulej, inti tarbilni u tarafni. Inkun għadni anqas li ssint il-kelma meta int mulej tkun ġa tafa kollha, dawra mejt inti tħaddanni u tqedli idek fuqi. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma nwassalx għalih għoli wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Flimkien, mulej, inti tarbilni u tarafni. Il-kelma ta' Alla ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qiegħed jitkellem qal: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tħallsu d-dieċmi fuq in-nanieħ u l-bużbies u l-kemmun. Imbagħad tagħlqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi, jiġifieri il-ġustizzja, il-ħniena u s-sinċerità. Dawn kienu miskom tagħmlu bla ma tħallu l-oħrajn barra, ja mexxejja omja li ma tħallux nemusa tgħaddi mill-passatur biex imbagħad tibilgħu ġemel. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra, waqt li minn ġewwa jkunu mimlija bi frott is-serq u r-reba. Fariżew għama, it-tazza l-ewwel naddafa minn ġewwa biex imbagħad tkun nadifa minn barra wkoll. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fil-Malti għandna proverbju li jgħid hekk: Ejdli ma' min tagħmilha u ngħidlek x'int. Ovvju, għax aħna wieħed jinfluwenza lill-ieħor. U allura San Pawl illum fit-tieni ittra tiegħu lit-Tessalonkin jispiċċa hekk dik is-silta li qrajna. Sidna Ġesu Kristu stess u Alla missierna li ħabbna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa bil-grazzja iqawwilkom qalbkom u jsaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Ġifieri San Pawl fl-ittra tiegħu, tieni ittra tiegħu lit-Tessalonki qed jgħidilna għamluha ma' Ġesu. Kunu ħbib tiegħu. Mhux biss tafu ħafna fuqu, ma tkunu tafu lilu, għax hu Sidna Ġesu Kristu li ħabbna u tagħna l-kuraġġ ta' dejjem u t-tama sħiħa fil-grazzja iqawwilkom qalbkom, iqawwilna qalbna u jisaħħaħkom f'kull emil u kelma tajba. Dan hu Ġesu li aħna rridu nibnu fuqu. U meta nibnu fuq Ġesu allura ma jkunx hemm biża' li aħna nistgħu nilagħbu mal-valuri jew inkella imbabsu mal-verità u s-sewwa kif kienu jagħmlu
il-Farizej u l-Pubblikani. U allura Ġesu ma kellux ħniena għalihom. Il-kelma tal-Vanġelu tal-lum hija kelma qiebsa u qawwija għal dawn in-nies. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Farizej u ċuħ b'oħra. Intom tħallsu id-dieċmi fuq in-nanieħ u l-beżbies u kemmun u mbagħad talqu għajnejkom għal dak li hu l-aqwa fil-liġi, jiġifieri l-ġustizzja, il-ħniena u s-sinċerità. F'kelma waħda Ġesu qed jgħidilhom intom dak li tagħmlu ħalwiċċ in-nies biex ma jgħidux bikom. Intom tħallsu dawn it-taxxi żgħar biex tkunu minn barra tajbin, sewwa. Ma mhux dak li jgħod. Jgħod huwa dak li joħroġ minn ġewwa. U għalhekk anke fit-tieni paragrafu tal-Vanġelu tal-lum jgħid li jridu nnatfu t-tazza minn ġewwa l-ewwel imbagħad innatfuha minn barra. Tixbieħa, metafora, jifisser ejja nkunu notfa minn ġewwa l-ewwel, mill-ħsibijiet qarrieqa, mill-inġustizzja, mill-kilba, minn dak kollu li ma jħallinix nersqu qrib ta' Ġesu. Natfu dak kollu minn ġewwa, imbagħad minn barra nistgħu verament inkunu koerenti, jiġifieri tassew ngħixu dak li nemmnu. Nitolbu l-Ġesu għax faċli nimbarmu mal-kurrent, faċli nagħmlu kompromessi mal-kuxjenza tagħna. Dak hija ħaġa mill-aktar ħafifa. Imma meta aħna jkollna il-valuri, il-qawwa, it-tama li ġejjin minn Ġesu kif qalilna San Pawl, imbagħad allura hemmhekk inkunu sodi fil-valuri tagħna tal-ġustizzja, tal-ħniena u tas-sinċerità. Flimkien issa impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbierek. U nitolbu għall-Knisja li hija wkoll istituzzjoni, organizzazzjoni fuq din l-art li faċli tista' wkoll tinħakem minn dak li mhux sewwa, verità u sinċerità, biex dejjem tkun il-Knisja li qed tfittex u tgħix dawn il-valuri u twassalhom lid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu li l-valuri tal-ħniena, tal-ġustizzja u s-sinċerità huma valuri li kull bniedem għandu jħaddan għal ġid tal-istess umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min għaddej minn momenti diffiċli biex jorbot u jibni it-tama tiegħu ma' Ġesu li huwa il-verità u l-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex aħna nkunu nies li qegħdin verament il-kelma ta' Ġesu ngħixuha fil-profondità kollha tagħha u ngħixu u nħadnu dawn il-valuri li Ġesu illum jikellimna fuqhom tal-ġustizzja, tal-ħniena u tas-sinċerità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U niftakru fl-eżistana mejtin li nemmnu li huma għamlu ħilithom kollha fuq din l-art biex jgħixu dawn il-valuri ħalli issa jgawdu il-mulej Alla fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, nixtiequ u rridu nikbru fl-imħabba tagħna lejk għax int biss il-pedament ta' ħajjitna. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Lej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibt għalik poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek wati għad-doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek l-Ażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Waħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasa, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joel qed jgħinu l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, Missier,
li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-Mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk, Mulej, minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxilla. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina Mulej, watina fejqan sħiħ fit-tieba tiegħek kamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlisejna u għafmana, glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Lew nikkontemplaw u naħsbu fil-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru tad-dbatija meta Sinjur Ġesu Kristu kien fl-ort tal-Ġetsemani ara l-araq tad-dem. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum għafrina n-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżerisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma l-atlu palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birka int fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija meta s-sir ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina b'daħannix fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek dan fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum għafrirna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina daħalniex fi tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana, Ġesu,
li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubitna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkajnt fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu. F'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijek imbirkajnt fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ eżiż ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen.
مولاي خنينا مولاي هنينا كريستو حنينا كريستو هنينا مولاي خنينا مولاي هنينا كريستو اسمعنا كريستو اسمعنا كريستو القطل بتاعنا كريستو القتل بتاعنا مسيرة ترنالا هنا لينا ابن الله لفداية الدنيا هنا لينا سبيرتو سانتو الله هنا لينا ترينيتا قديسة الله ويخت هنا لينا مقدسة ماريا اطلب لينا مقدسة أم الله اطلب قدسة لينا شبة شبيبيت اطلب لينا أم تا كريستو اطلب لينا أم الكنيسيا اطلب أم لينا تا الحنينة اطلب أم لينا تا جراتسيا تالا اطلب لينا أم التامة اطلب أم لينا لزيت صافية اطلب لينا أم لزيت نظيفة اطلب لينا أم وشبة اطلب لينا أم بلا تبع اطلب لينا أم لتستخق المخبة اطلب لينا أم تلاجب اطلب لينا أم تبرير الطيب اطلب لينا أم تمين خلقنا اطلب لينا أم تمين سلفانا اطلب لينا شبة كله كائل اطلب لينا شبة لتستخق كل قيمة اطلب لينا شبة لتستخق كل فهرية اطلب لينا شبة كله كستا اطلب لينا شبة كله خنينة اطلب لينا شبة دايم مربوطة مالها اطلب لينا مرة القدسية اطلب لينا ترون الأرف اطلب لينا بدو الفرختانة اطلب لينا أمارة الإسبيرتو سانتو اطلب لينا أمارة كل جراتسيا اطلب لينا أمارة كل تيبة اطلب لينا وردة ميستيكا اطلب لينا توري دافيد اطلب لينا توري لافوريو اطلب لينا دار الداب اطلب لينا أركة الربطة الجديدة اطلب لينا بيب السما اطلب لينا كوبة فيلولو اطلب لينا سخة المردة اطلب لينا كانت المدنبين اطلب لينا فرج الميغرانتي اطلب لينا عينونة الإنسارة اطلب لينا سلطانة الأنجلي اطلب لينا سلطانة البطريركي اطلب لينا سلطانة البروفيتي اطلب لينا سلطانة الأبوستلي اطلب لينا سلطانة المارتري اطلب لينا سلطانة الكونفسوري اطلب لينا سلطانة الفيرجلي اطلب لينا سلطانة القديسين كلها اطلب لينا سلطانة منسلة من آل والتبا اطلب لينا سلطانة متلة في السماء اطلب لينا سلطانة روزاريو مقدس اطلب لينا سلطانة الفاميليا اطلب لينا سلطانة الباتشي اطلب لينا حرفتالا لتنخد نبيت الدنيا اغفر لنا نطالبوك مولاي حرفتالا لتنخد نبيت الدنيا اسمعنا نطالبوك مولاي حرفتالا لتنخد نبيت الدنيا هنا لينا اطلب علينا قديس أم الله باش يكون باش يكون يسوق لنا يسوق داك اللي وعدنا كريستو نطالبوك اعطيلنا قضياتيك مولاي الله لنقود دايم الصحة في الروح وفي الجسم وبالانترشسيون المقدسة وجلوريوزا ماريا دايم فيرجني نكونوا محلوسين متبيع تايسا ونقودوا لينا دايم بكريستو سيدنا امين طالبة لسمك الأركانجلو سمك الأركانجلو ادخل علينا في التأبيدة كن انت العينونة كنت العينونة تانا كونترا الخزن وتنسيس الديمونيو إرزنوا الله نطالبوك بالخرقة انت لقوة في وسط القطية السما ادفى بالقوة تالا في الإيخ الانفرن للشيطان والسبيرت يخزينا الأخرى ليتجروا في الدنيا التلفين الأربيخ امين طالبة لسان جوزيف سلم عليك حريس الفداي وروس الفرجن ماريا ليلك الله فدالك للابن فيك ماريا قادت الفدوشيا تخا ميك كريستو تروم خلا راجل أدولت قدس جوزيبي كم السير عليا وكل ومشينا في الطريق الخية أقلنا الجراتسيا الخنينة والكوراج وحرسنا من كل دني امين سان جوزيف اطلب لينا سان باستيان مارتري اطلب لينا سانتو روكو اطلب لينا سان باول مسيرنا اطلب لينا سان بوبليو اطلب لينا سان جورج بريكا اطلب لينا بياتو ناتسيو فالسون اطلب لينا بياتا ديوداتا بيزاني اطلب لينا انتم قدسين بروتتوري تانا اطلبوا لله لينا
u għala li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.